L-Istitut Għall-Edukazzjoni nieda l-Prospectus għas-sena skolastika li jmiss li tibda f'Ottubru li ġej. Fih jinkludi numru ta' korsijiet li jvarjaw fuq diversi suġġetti u anki livelli edukattivi, fosthom 20 kors fuq livell maġisteru u 12 oħra f'livell ta' baċċellerat. Fost il-korsijiet hemm anki dawk osra immirati għall-ġenituri u dawk li jieħdu ħsieb l-tfal. Tfal ma jistgħux jaħdmu weħidhom jekk ma jkunx hemm is-sapport kemm tal-edukatur kif ukoll tal-ġenitur jew tal-guardian tiegħu. Allura jekk ikun hemm it-tlieta li huma infurmati b'mod differenti skont il-bżonnijiet, huma jkunu jistgħu jgħinu lit-tifel ikollu esperjenza ta' tagħlim sabiħa, holistika fejn verament ikun qed jiżviluppa. Mhux qed jiżviluppa biss moħħu, imma qed jiżviluppa l-fiżiku tiegħu u qed jiżviluppa l-effettività tiegħu għax kollha flimkien jagħmlu it-tifel sħiħ jew it-tifla sħiħa. Din is-sena l-Istitut se jkun qed jippreżenta korsijiet ġodda oħra fosthom kors marbut max-xjenza fuq livell maġisteru u li se jingħata b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. L-applikazzjonijiet se jinfetħu fit-19 ta' Mejju u jistgħu jiġu aċċessati mis-sit instituteforeducation.gov.mt.